Il-mibieda razzjali tiġħad dak kollu li aħna bħala Maltin. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt diskors li għamel f'attività politika taħt it-tinda fix-Xewkija. Il-Prim Ministru saħaq li fid-dawl li ġew arrestati żewġ soldati tal-Forzi Armati b'konnessjoni mal-qtil ta' persuna barranija u l-feriment ta' 2 oħra huwa ma jistax ma jitkellimx dwar il-mibieda li waslet għat-twettiq ta' dan ir-reat. F'diskors imqanqal il-Prim Ministru saħaq li dan ir-reat jiġħad dak kollu li għamilna Maltin. Qal li dan il-każ idaħħal f'qoxorthom lil dawk in-nies li matul is-snin żeraw il-mibieda f'dan il-pajjiż u waslu għal ċirkustanza li persuni jarawha normali li jmorru fit-triq u jisparaw fuq persuna għaliex hi barranija. Saħaq li dan il-qtil għandu jimla lil kull Malti bir-rabja li tħallit tinbed din il-mibieda. Kulħadd meħħa jrawwaħ l-iktar, meħħa jgħid l-iktar kontra l-barranin, meħħa jsabbat l-iktar kontra l-baxx ħaduna over il-barranin, għax hawn barranin, mhux taf kemm hawn suwed u wara kemm hawn hekk. Inqatlet persuna għal eżis. Qal li ma nistgħux inħallu dan ir-reat jgħaddi mingħajr ma nuru li se nibdlu l-paġna u ngħidu li għal din il-mibieda kontra l-barranin. Stqar li hawn persuni tkarna John School li huma Maltin daqsna u ma jistgħux jgħixu bil-biża' f'pajjiżhom stess minħabba l-kulur tal-ġilda tagħhom. Ix ħammur ngħidil għal dik it-tifla minn ħażebbuċ. U mhux qed nivvinta. Mhux ħansemmi isimha mhux sew insemma, tifla minn ħażebbuċ, tewmija, sewda, ilha tgħix Malta minn mindu kellha sena, adottata mill-Etjopja, x'ngħidilha qgħod attenta binti. Int Maltija titkellem bil-Malti iktar minni u minnek. U tajjeb, qed tistudja għal teacher. Ħatgħallem il-luliedi u l-luliedkom. X'ngħidilha qgħod attenta għax inti sewda ikun hemm xi wieħed jiġi jispara għalek. Ġieħ kemm hemm. Dan huwa il-mument li aħna l-Maltin u l-Awċin ta' vera il-kol kemm aħna inqumu u ngħidu le qatt aktar. Le qatt aktar. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat ukoll indirizza lil barranin li jgħixu f'pajjiżna u saħaq kif dan il-qtil ma jirrappreżentax lil Malta u lil Maltin. Dan fil-waqt li l-Maltin u l-Awċin kollha huwa ħeġġiġhom sabiex lil barranin f'pajjiżna juruhom li mħabba li Malta taf toffri għaliex dik hija Malta li hija f'qalbna. Huwa rringrazzja lil korp tal-Pulizija għax-xogħol u l-investigazzjoni tagħhom. Saħaq li f'dan il-mument jittama li ma jintefax del fuq il-Forzi Armati li tul is-snin salvat eluf ta' persuni mill-għarqa. U f'dan il-mument nittama imma li ma jintefax del fuq istituzzjoni li hija tajba ħafna fil-fema tiegħi illi matul is-snin salvat mhux għexieren, mhux mijiet, eluf ta' persuni mill-għarqa billi jissugraw ħajjithom is-soldati tagħna u jagħmlu ħidma tajba ħafna. U żgur ħadd m'għandu jagħmel l-iżball illi nitfgħu lis-soldati kollha, lin-nies kollha tal-Forzi Armati f'keffa waħda anzi jien minn hawnhekk insellem lill-Forzi Armati ta' Malta. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa informat li fil-Forzi Armati bdiet investigazzjoni interna sabiex jaraw jekk l-akkużati u mhix parti minn xi grupp aktar wiesa'. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.